Il-Ministru responsabbli mill-Kunsilli Lokali mistoqsi għaliex il-Gvern jidher li qed ikompli bil-politika tiegħu li jdajjef lill-istituzzjonijiet lokali għalilna li meta wieħed iħares lejn il-budget li għadu kemm tħabbar jara li hemm ammont ta' flus allokati, meta l-verità hi li l-budget għall-Kunsilli ma żdiedx. Jekk wieħed jara l-ammont li qed jiġi investit għall-Gvern lokali din is-sena, ħajara li hemm attwalment hemm ammont. Jidher li dan l-ammont baqa' fl-istess ilma ta' budgets preċedenti tal-Gvern Laburista u li tnaqsu drastikament biex is-saħħa li kellhom il-Kunsilli ħafna minnha reġgħet inħatfet mill-Gvern ċentrali. Staqsejna wkoll il-Ministru Herrera dwar id-diffikultajiet li qed ikomplu jiffaċċjaw dawn il-Kunsilli meta jkollhom ilmenti mad-dipartimenti tal-Gvern. Kritika wkoll li hemm ħafna nuqqasijiet mill-Gvern ċentrali fejn jidħlu pereżempju complaints tal-Kunsilli meta jiġu biex jagħmlu complaints mad-dipartimenti daw qed jaqgħu fuq id-nejn torox kważi jiġu injorati. Kritika ħajkun hemm qasir dejjem. Mingħajr ma qalx se jkun qed jagħmel il-Gvern biex jiffaċilita l-ħidma tal-Kunsilli u jsaħħahom permezz ta' aktar sostenn min-naħa tad-dipartimenti tal-Gvern. Il-Ministru José Herrera żeffen ukoll il-pandemija u ma setax jonqos li jsemmi l-ġbir tal-iskart. Iżda mistoqsi kif sentejn wara li beda jsir il-ġbir tal-iskart organiku f'boros separati, dan f'xi każi għadu qed jitħallat fl-iskemels biex l-isforzi tal-familji Maltin qed jisfumaw fix-xejn u qal li l-iskema għadha mhux taħdem sew. Iva, il-mod ta' kif tinġabar il-waste teħtieġ attenzjoni u jien bħala l-Ministru responsabbli qed naħdem flimkien mal-konsulenti tiegħi u l-gvernijiet lokali biex eventwalment aħna nagħmlu dak ir-riforma li hemm bżonn